determinati li minkejja li fl-oppożizzjoni se nkomplu nagħmlu minn kollox biex inti ikollok il-kwalità tal-ħajja li tixraqlek, biex Malta tkun tassew indipendenti, biex missirijietna ikunu gburin bina, biex warajna inħallu Malta aħjar għal uliedna u għal uliedna. Iksostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tlieta filgħaxija indirizza l-elu tal-attivitajiet tal-indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista fil-Furjana li din is-sena saru taħt it-tema il-kwalità tal-ħajja illi tixraqilna. Bernard Grech insista li l-oli tal-ħajja tkun pjaga li taffettwa lil poplu Malti Wawċi kollu u sostna li l-familji Maltin Wawċin jeħtieġu azzjoni immedjata sabiex ħadd ma jibqa' jaqalura. Daqstant insista li pajjiżna jrid jinvesti ħafna aktar fil-mobilità soċjali bil-għan illi neliminaw il-faqar. Ma nistgħux nibqgħu ċassi quddiem din il-pjaga li qed tifni numru dejjem jikber ta' familji u pensjonanti. L-istess qed jgħidu l-imsieħba soċjali. Kif rajna illum stess anke huma jinsabu imħasba ħafna bis-sitwazzjoni. Waqt il-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li kwalità li tixraqt fisser ukoll ambjent li uliedna u li tuliedna jistgħu jgħixu fih. Bernard Grech sostna li l-ħolqien u l-ħarsien tal-ispazji miftuħa fl-irħula u l-bliet għandha tkun priorità. Filwaqt li insista għal pjan fit-tul f'dan ir-rigward iżda sostna li kulħadd irid jagħti semu lejn dan il-għan. Dan fil-waqt li saħaq dwar l-importanza ta' ħidma xierqa fis-settur tal-edukazzjoni u pajjiż li jixraq għaż-żgħażagħ Maltin u Wawċin. Bernard Grech insista li pajjiżna jixraqlu s-serħan il-moħħ fejn għandu x'jaqsam sigurtà u s-saħħa. Wastqar illi il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinsisti li l-ftehim li jagħmel il-Gvern ma' Stewart Healthcare jintemm sabiex il-flus illi jkunu frankati jsiru investiment neċessarji għal benesseri tal-familji Maltin Wawċin. Fil-waqt li Bernard Grech spjega dwar l-importanza ta' governanza tajba u kemm din hija importanti sabiex pajjiżna verament ikun wieħed indipendenti. Aħna nafu x'inhu l-irwol tagħna u dan aħna determinati li nibqgħu inwettquh. Bdejna blazzjonijiet bħalma ħabbarna l-biera fis-Siġġiewi fejn jidħol is-serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u mhux se nieqfu hawn. Aħna stess iridu nkomplu naħdmu, nagħmlu pressjoni fuq il-Gvern, nirsistu biex inġibu il-bidla kull fejn din hi meħtieġa. Din is-sena pajjiżna qed ifakkar 58 sena mill-kisba tal-indipendenza, kisba li waslet grazzi għad-determinazzjoni ta' bosta li għadna ngawdu l-frott tas-sagrifiċċji u l-ħidma tagħhom.